Fil-jum dinji tal-avjazzjoni twaqqaf kumitat ġdid bilan li jlaqqa l-partijiet kollha interessati biex flimkien iħarsu sostenibilità ta' din l-industrija. Dan il-kumitat iltaqa' fil-Ministeru għat-Trasport fejn l-eks Kummissarju Ewropej u issa ċermen ta' dan il-kumitat, Carmenu Vella, sostna li fost l-iskopijiet ta' dan il-kumitat hemm it-tfassil ta' politika l-avjazzjoni. Għandna pereżempju l-intenzjoni illi nikkonsolidaw il-leġiżlazzjoni fejn tidħol l-avjazzjoni. Irridu naraw l-impatt ekonomiku kemm jissarraf ta' dan is-settur, irridu naraw nħarsu lej nagħmlu NHR audit biex naraw il-domanda tas-settur, l-availability tal-manpower f'Malta, hemm ħafna affarijiet. Żied jgħid li dan il-kumitat ħajat l-opportunità lil partijiet interessati fis-settur biex waslu l-idejat tagħhom lejn aktar konnettività u tkabbir ekonomiku. Naħseb li dan jista' jagħti kontribut qawwi biex l-avjazzjoni tkompli tikber. Importanti mhux biss in terms ta' kwantità, imma anki fil-kwalità. Il-Ministru Jimborġ qal li s-settur tal-avjazzjoni se jkun qiegħed mill-ġdid jifforma parti essenzjali mill-istrateġija tal-Gvern biex dan is-settur ikompli jikber u jimxi l qudiem.